Eluf ta' persuni miġbura fi Pjazza San George quddiem il-Palazz tal-President fil-Belt Valletta jistennew b'ħerqa il-wasla ta' Joseph Muscat biex jieħu l-ġurament tal-ħatra bħala l-Prim Ministru l-ġdid ta' Malta Għawdex. Fl-isfond tal-għajta tagħna l-koll u l-kant spontanju mill-folla tal-innu Malti jasal bil-pass il-Prim Ministru l-ġdid Joseph Muscat flimkien ma' martu Michelle u ż-żewġ tfal tagħhom, Etwal u Soleil. Joseph Muscat daħal il-palazz fejn hemmhekk kien hemm jistennih il-President ta' Malta George Obela. Ftit tal-ħin wara, fis-sala tal-Ambaxxaturi fil-Palazz tal-President, Joseph Muscat ħal ġurament tal-ħatra bħala l-Prim Ministru l-ġdid ta' Malta Għawdex. Jiena Joseph Muscat solennement naħlef li nkun tassew fidili u lejali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru Joseph Muscat f'dan il-mument storiku martu Michelle u ż-żewġ tfal tagħhom Etwal u Soleil. Preżenti wkoll il-ġenituri tal-Prim Ministru Joseph Muscat u ta' martu Michelle. Preżenti wkoll għaċ-ċerimonja l-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Eżatt wara ċ-ċerimonja, il-Prim Ministru l-ġdid Joseph Muscat flimkien ma' martu Michelle ħareġ fil-gallerija isellem lill-eluf ta' Maltin u Għawċin preżenti fi Pjazza San George. B'mod differenti minn dak li jiġri f'okkażjonijiet simili, il-Prim Ministru l-ġdid Joseph Muscat eżatt wara ċ-ċerimonja indirizza lil mezzi tax-xandir. Joseph Muscat qal il-mandat li ta' l-poplu Malti u Għawċi lill-Gvern ġdid huwa li jgverna bħala moviment. Intenni r-rieda tiegħi u tal-Gvern il-ġdid li ħankun qiegħed nifforma li bħala mission statement iħares mhux lejn it-tip tradizzjonali tal-politika fejn il-bieraħ wieħed jista' jgħid li ngħata riżultat storiku, mandat storiku l dan il-Gvern, imma allura b'dan il-mandat storiku ir-responsabilità tal-Gvern il-ġdid se tkun ferm ikbar minn dawk ta' gvernijiet preċedenti. Mistoqsi dwar l-għażla tal-Kabinett, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li huwa ser ikun qiegħed jistenna li tkun konkluża l-formazzjoni tal-Parlament qabel ikun hemm deċiżjoni finali. Qal iżda li diġà hemm ideat ċari dwar il-formazzjoni ta' Gvern ġdid. Joseph Muscat reġa' tenna r-rieda ta' Gvern ġdid u tiegħu bħala Prim Ministru li jaħdem mal-Oppożizzjoni u ma' kull min irid jaħdem mal-Gvern ġdid. Irrid nenfasizza li l-viżjoni tiegħi ta' Gvern hija waħda illi kulħadd ikun involut fir-ruoli differenti, anke l-Oppożizzjoni. Nixtieq li kemm jista' jkun nuru u nagħtu team spirit għat-tmexxija ta' dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li priorità ta' Gvern ġdid huwa l-qasam tal-enerġija. Il-priorità politika tagħna u ekonomika hija l-qasam tal-enerġija, jiġifieri dik hija xi ħaġa illi kif jinħatar il-Kabinett il-persuna inkarigata minn dan il-qasam titlaq mal-ewwel għalon it-triq dwar din l-ixxu ħalli nkunu nistgħu inraħsu l-kontijiet tad-dawl u tal-ilma kif ippjanat u bl-ammonti ippjanati. Dwar meta għandu jibda jitlaqqa l-Parlament, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li huwa diġà kellu konsultazzjoni qasira mal-President ta' Malta George Obela u jixtieq konsultazzjoni mal-Oppożizzjoni biex il-Parlament jitlaqqa kmieni wara l-festi tal-Għid. Qegħdin naraw li wara l-ewwel ftuħ formali l-ewwel working session tal-Parlament tkun il-sessjoni li fih jingħadda il-budget. Barra l-budget fi żmien 3 xhur il-Parlament se jgħaddi 3 liġijiet maġġuri, liġi tal-finanzjament tal-partiti, liġi tal-whistleblower u li titneħħa l-preskrizzjoni minn fuq il-politiċi. Ma dawn hemm ukoll liġijiet li għalkemm għaddew mill-Parlament ma jistgħux jitlu fis-seħħ b'mod sħiħ għax għad m'hemmx l-istrutturi biex jaħdmu bħal Parole u l-IVF. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li Gvern ġdid se jkun Gvern Ewropejista li se jibda mal-ewwel bit-tħejjija għall-Presidenza Maltija 2017, sfida kbira għal pajjiżna li fiha Gvern ġdid irid jinvolvi lill-Oppożizzjoni.